Insegwi spiss il-programm u ħafna mill-mistiedna jesiġu kemm huwa importanti li wieħed jagħmel l-eżerċizzju. Jien fl-aħħar iddeċidejt li nagħmel dan. Qatt ma ċċaqlaqt għaliex ix-xogħol tiegħi jirrikjedi illi nkun bil-qiegħda u nqatta' ħafna ħin ma niċċaqlaqx. Issa isu ilni xahar illi mur nimxi 30 minuta taħseb illi huwa biżżejjed u tagħmel differenza? Taħseb illi qiegħed inkun ta' benefiċċju għal saħħti? Ngħidlek il-verità, flok inħossni b'saħħti, inħossni ħafna jien. Naqqas l-ikel f'dak li jżidlek il-piż bħal ħobs, aġin, ħelu, etc. Fuq id-dieta ma niddejjaq xejn illi nnaqqas, imma fuq l-attività fiżika għandi d-dubji tiegħi jekk jien inhix naħqar lili nnifsi jew le. Tal-istedina. Tajjeb, tajjeb. Nirringrazzjak li qiegħed miegħi. Hemmhekk għandna mistoqsijiet mingħand telespettatur interessanti ħafna, però hemm ħafna x'niddiskuti għalkemm ma qalilniex wisq fil-messaġġ tiegħu. Mela ħan nibdew. Persuna illi jkun jew mhux ngħid qatt, imma forsi ilu ma jagħmel xi tip ta' attività fiżika. Għadda żmien u ma tafx inti tibda titqawwa xi ftit u x-xogħol tiegħek ma jippermettilekx li tiċċaqlaq ilma ħafna xogħol, il-maġġoranza tal-Maltin qed jagħmlu xogħol illi jkun ta' bil-qiegħda jew inkella ta' bla strapazz as such. U tibda tagħmel daqsxejn moviment. Jien naf tibda tmur timxi pereżempju, u forsi tgħid ħanibda nagħmel naqra jogging on the spot. Jew ħanibda nagħmel xi ftit ta' stretching jew hekk u forsi tidħol fuq l-internet. Hija normali li persuna jħosshom dawn il-movimenti ġodda għall-ġisem, ikun hemm xokk għall-ġisem jew le? Bla dubju, ara, dan jiena ħobb nġib dal-eżempju, illi jekk inti tagħlem lingwa ġdida, jiena qegħdin ħammur tagħlem iċ-Ċiniż, illi s'issa m'għandi l-ebda intenzjoni ma just in case. Kemm ħanitgħallem jiena fl-ewwel ġimgħa numru ta' kliem ħajkun ħafna iktar bħala ammont milli ħanitgħallem meta jiena diġà li 5 snin nistudja. Qisu ormai li kelli nisma' smajtu diġà u li qisu kelli nitgħallem tallimtu diġà. X'qed nipprova ngħidlek? Illi fil-bidu, Karl, il-ġisem ħa jitgħallem, ħa jinbidel, jassorbi dik il-kelma li xtaqt prosit, ħafna. Issa, u normali wkoll illi ħanġib l-eżempju ta' Ċiniż jiena meta mmur id-dan il-xuġieħ tarras dik il-lingwa. Il-lanġ li kemm tallimna affarijiet differenti kif qed iħossni għajjien, kif ħa niftakarhom. Il-masil sana xaġa simili. Illi inti kontilek ma tiċċaqlaq u ħajjejt il-lanġ li xbattika ta' tan illum, allura dak ir-riżulta fuq tuħ tal-aħam. Il-tuħ tal-aħam, dak li ħanedulu soreness, għal min forsi għadmu esperjenza isu feeling ta' benġil, ma tkunx imbenġel, da ma tħossek isek imbenġel, kull ma jkun fil-verità lejr irqiq, jiġifieri isu xxuna ta' karta ta' pitat, Karl. Illi inti dak il-lejr tkun isek kissirtu biex nuża dik il-kelma hekk Maltija, u dak jibda jirrispondi billi tħossok kif ngħidu aħna tħoss il-tuħ tal-aħat. Irmat? U fl-istess ħin huwa feeling li ħafna min-nies jieħdu gost bih għax ma jkunx ta' uġieħ sever, fis-sens jgħidu ifhimni nippreferi li m'għandix tifhimniex ħażin, imma jgħidu qed nħossni li ħdiem da għandi hawnhekk. Voldiri persuna li qatt m'għamel xejn u għamel xi tip ta' training u ma ħass tuħ tal-aħam kważi jista' jgħid li m'għamel xejn da? Jista' jkun għandu jħalli xorta jumej għax hemm min li ma jħossix l-għada jħossha jumejn wara, differ interessanti. Allura jekk inti għaddew jumej tlieta qisu ma kien xejn, normalment jekk inti għadek fil-bidu, l-exercise li għamilt ma tantx kien daqshekk isu intensi. Tibqa' tħosshom dawn il-tip ta' effetti. Jonqos ħafna ta'. Issa ikun hemm min illi jibda jiddispeċi ħel m'għadux iħossu daqshekk. Għax kif qed ngħidu jkun isu sintom u l-lanġ li kemm insistejt min jaf kemm għamilt progress. Però fir-realtà ma rridux li jibqa' tħossu daqshekk bil-qawwa.
kull ma jekk jinħassu huwa ftit li rridu nħossuh. Nies atletiċi jew nies li jagħmlu attivitajiet fiżiċi, pereżempju jien naf instructors, iħossu dawn it-tip ta' għajja jew Skonċi training jagħmlu għax da mhux se ndejjaq minnek kif hawn tobba li pejpu sfortunatament hawn coaches li ma jitrenjawx. Da trainer. Aħjar jara x'qed jagħmelu. Tajjeb, ġifieri, ma insomma. Però ġifieri skolti training li tagħmel. Li tajjeb li ngħidlek Karli pereżempju l-bieraħ kien hemm rajt il-logħba ta' Malta jiena bħallum naturalment it-tim Malti u t-tim Muminu ikollok jgħidu recovery day. Ikun għajjin? Ma bla dubju ta' xejn. Jiġifieri inti mbagħad u għandhom l-esperti magħhom fejn jidħol l-ikel, fejn jidħol anke fiżjoterapisti, eċetera, illi bħallum u forsi anke bħal għada jagħmluhom training differenti biex jgħinhom biex jirkupraw minn dak id-design minuta tal-logħob illi jagħmlu. Tgħidli mela jiena plejer tan-nazzjonal mela jena nagħmel 90 minuta, però qed inġib dal-eżempju biex nifhmu illi l-ġisem kif ikollu bżonn li jgħaddi minn battikata, għandu bżonn ukoll li jirkupra. Għandu bżonn il-mistrieħ tiegħu. Għandu bżonn il-mistrieħ tiegħu. Jiena għalhekk dejjem nippriedka fuq il-famuża nofsija. Għax jekk inti għamil dik in-nofsija, qed ngħidu illi għandek nofsija waħda f'ġurnata, minn 48 nofsijat, mela għandek is-47 nofsija l-oħra. Tistrieħ, issa min jgħid li nistrieħ mhux ħanorqod. Le, ħana qed ngħid tkun bil-qiegħda. Kol tkun qiegħed mistrieħ. Jekk hawn min jgħid li hemm ma jkolli ħafna xogħol manwali, forsi li dak il-persuna jgħidlu isma' waqt li l-ħadd ieħor ħantih parir, eżempju dik in-nofsi jagħmilha 3, 4, 5 fil-ġimgħa, lilek qabli ngħidlek isma' darbtej 3 jkun diġà pasta ġgant il qudiem m'hemmx għalfejn 4, 5. La inti tagħmel xogħol manwali, xogħol fiżiku, taf kif? Jisek tipprova ssib dik id-daqsxejn. Il-fatt li persuna jkun qatt m'għamel xejn, skużani. U qed jipprova jagħmel xi ħaġa, jew beda jagħmel xi ħaġa, din hija impossibbli biex ilaħħaq ma' persuna li forsi ilu għaddej xarej, 3 sena, kolli ma jistax jipparaguna lilu nnifsu ma l-istess attività li qed jagħmel ħadd ieħor. Naqbel 100%. U issa biħ tal-exercise, Karlu, għadan. Illi jekk per eżempju qegħdin ngħidu isma' qegħdin ġo grupp, qed nagħmlu kollha l-istess exercise. U jiena li għandi ċertu esperjenza, per eżempju, jiena naqbad il-weight tal-5 kilo f'kullit u nagħmel dal-moviment tal-spallejja, per eżempju. Għal 10 darbiet. Għal 10 darbiet. Persuna li forsi għadha l-ewwel darba, flok 5 kilos ħajkollha per eżempju kilo f'idejha jew 2. U flok 10 darbiet ħad tagħmel għal 8. Ġifieri l-istess moviment, diment li inti m'għandekx injuries, diment li inti m'għandekx problemi mediċi, kulħadd jista' jagħmilhom. Kemm ikunu ibsin, jiddependi minn kemm ilek titħarreġ. Issa, iktar ma inti ilek titħarreġ, aktar għandek tara li jkunu ebsin, għax inkellek ma jkunx ibsin biżejjed, mhux se ngħidlek qed tagħmilhom għal xejn ta'. Imma kważi. Allura waqt li l-exercise jibqa' tajjeb għal moħħ, Karl. F'każijiet bħal dawn ma jibqax tajjeb biex inti tkompli tagħmel il-progress fiżiku, biex inti tkompli tittonja jew ma jkunx biżejjed biex ikompli jgħinek taħraq aktar xaħam billi tibni ċertu muscle tone jgħidulu. Allora dak li kun dejjem jara li qed jagħmel pass itqal milli jista' jagħmel illum. Dejjem fuq parir ovvjament ta' fiżjo, ta' tabib u tal-coach li jkun qed jieħu ħsiebek ta'. Semmejt xi ħaġa interessanti ħafna wkoll fis-servizz qabel ma ninsija, Karl. Is-servizz għal xi ħaġa hekk, inkun qiegħed nikkastiga jew insawwat li l-nifsi għax tibda nagħmel l-exercise. Ta' min ngħidlu dak il-persuna li batlek il-messaġġ illi fil-qedem minn dejjem jiġifieri, il-bniedem kien jiġri wara l-annimali biex jiekol, jiddendel ma' xi siġra, jafhom minnhom waqgħu mietu minn fuq xi siġra, min jafhom minnhom għalaw xi gidma ta' xi annimal u mietu. Mela konna biex niklu irrid nagħmel eżerċizzju. Illum tista' anka minn fuq il-mobile tordna u jasallek il-platt. Tista' tiftaħ il-kabord u tiekol. Mela mhux tal-li inti m'intix ħadd bażwar lil ġismek għax bdejt tagħmel l-eżerċizzju, tal-li fl-aħħar tajtu dak li verament ilu jibkilek u kif jibkilek. Bluġi ħajma l-emmulaw, bin-nuqqas tarqat, bin-nervi, bil-fatt li ma torqodx sew, daw is-sintomi, forsi anke ġieħ ta' rasijiet, constipation, daw is-sintomi fl-aħħar kienu qed jgħidulek probabbilment qed tiċċaqlaq, qed tixrob biżejjed ilma, eċetera. Allora once bdejt tiċċaqlaq ġismek ħajrispondi pożittiv. Okej, għal aktar informazzjoni dwar dak li tisimgħu fil-programm, sinjuri ċemplu fuq 2166456 extension 111. Nuħu gost ħafna li niprofa wieġeb domandi anki wkoll f'xandi diretti. Però għandna xi ħadd fuq li nixtieq jkellimna bil-qalb kollha. Hello.
Hello. Hello, Carl. Shit, Phoebe. right, the king. Okay. Nishtiq, Carl. Li qed jgħid Mateus huwa tajjeb għal dawk in-nies li ma jkollhom xejn. Jien nixtieq jaqsmu f'ġiex partijiet qisu l-programm jagħmel l-ewwel parti għal dawk li jifilħu li jmorru l-ġim jagħmlu l-weights u jagħmlu kollox. U t-tieni parti, pereżempju, dak hemm isemmi l-weights. Tajjeb, bifli xkun ilma żgħir, taqbad wieħed la wieħed lem, u toqgħod fuq il-petruna għal dawk in-nies li ma jistgħux jiċċaqalqu ħafna, jkunu mobbli ħafna, kif għandhom jagħmlu l-exercises. Nixtieq li tkun it-tieni parti tkun fuq hekk Mateus, forsi għandek naħseb ħafna ħsibijiet inti ġo moħħok u xi ġifieri. Fakkarni. Grazzi Amadeus. Amadeus. Għandi f'moħħi li nagħmlu xi ħaġa u li neqret u li nipprova ngħidlek naf li inti persuna impenjat. Però kompli. Li kont se ngħid lill-Amadeus huwa illi dak huwa mbagħad speċifikament ix-xogħol ta' fiżjoterapista. Illi pereżempju jiġu ħafna fiżjoterapisti f'moħħi, illi peress illi huma jkunu anke il-linja tagħhom studjaw fuq ċertu diffikultajiet illi jkollu l-bniedem fil-moviment huma jkunu jispeċjalizzaw fuq l-erja. Minnaħa tagħna aktar nispeċjalizzaw fuq l-erja ta' dak li jkun irid jitlef ix-xaħam, dak li jkun irid illi jittonja jġib daqsxejn iktar figura sabiħa jtejjeb saħħtu, dak iktar is-settur. U lill-Amadeo tajjeb ngħidlu nuża anke it-telefon tiegħu biex inwassal messaġġ illi minn fuq it-television speċjalment kalti toqgħod ħafna attent. Għax jekk jiena sempliċiment pereżempju ħanġib eżempju banali għandi żewġ tiflix kienu qed nagħmel dan il-moviment, jiena ma rridx li xi ħadd li qed jarani fuq it-television hemmhekk illi jgħid darba kien hemm coach Matteus Grasso u qal biex nagħmlu dal-moviment u dil-persuna ikollha xi inġeri serja fi spallejha għax jiena nista' nagħmilha ħafna iktar ħsara milli ġiet. Iġifieri dak li jkun kulħadd huwa individwali Karl. Diment illi persuna apparentament m'għandix kundizzjonijiet mediċi serji u m'għandix inġeris tista' tagħmel kważi kull moviment ħanpoġġu hekk. Però speċjalment fuq it-television tittoqgħod ħafna attent għax se tagħmel ħafna ħsara iktar minn liġi. Sinjuri, riklam ċkejkem minuta kollox lura dal-waqt inkomplu nieħdu aktar telefonati naqra l-messaġġi illi propju qegħdin tibatunna fuq il-paġna tagħna ta' Facebook kif taraw il-Matteus jibdew diħlin ħafna messaġġi u ħafna mistoqsijiet. Għandi dawn il-mistoqsijiet ħanaddihomlu dal-waqt minn hawn u ftit tal-ħin ieħor ibqgħu magħna. Hamilton Travel iħabbru destinazzjoni ġdida bi cruise liner MSC Lirica li se jibda jidħol Malta kun nhar ta' ġimgħa bejn Ġunju u Settembru tal-2020. Dan se jsir fuq talba ta' bosta Maltin u Għawċin illi xtaqu illi jkun hemm cruise liner minn Malta għal Malta kull ġimgħa illi jsalpa lejn il-vant tal-Mediterran. Ir-rotta tal-MSC Lirica se tkun Sirakuza, Venezia, Dubrovnik, Korfu u Ċefalonia fi Greċja. Se jkun hemm kabini ta' 2, 3 jew inkella anke wkoll 4 persuni għal familji kbar. In-numri tal-kabini disponibbli kull ġimgħa ser ikun limitat għalhekk wieħed jagħmel sew illi jaħseb kmieni biex jibbukkja kabina f'dan il-cruise liner meravigliuż. Ta' kull ġimgħa ħajkun hemm tour leader ta' esperjenza li jirrappreżenta lil Hamilton Travel illi jakkumpanjakom tul il-ġimgħa kollha fuq dan il-cruise liner Lirica. L-MSC Lirica se jibda jitlaq minn Malta għal Malta kull nhar ta' ġimgħa cruise ta' 7 tiljieli. Jekk il-ħolma tiegħek tixtieq issir realtà, ċempel minnu fih lil Hamilton Travel. We make it happen. Grazzi ħbieb li qegħdin magħna l-kumplament tal-Wara l-Offsinar tajjeb. Ħa nitlob lid-direttur viżiv biex anke wkoll jerġgħu jurina daqsxejn dawk it-tip ta' movimenti li bdejna naraw waqt is-servizz għaliex xi ħadd saqsini jekk dawk il-movimenti jistax jagħmilhom kulħadd. Jiena naħseb li nista' nirrispondi kulħadd le, diffiċli. Imma min jaħseb li huma diffiċli, jekk inti tibda bil-mod il-mod, tista' tibda tagħmel ċertu eżerċizzju. U li qed tagħmel dik is-sinjorina la jibda l-filmat nispjega daqsxejn eżatt temmu. Kif tistgħu taraw qed tuża l-ebda apparat ħlief
Sempliċiment. Moviment. Mux hekk li f'sen ideja saqajja u ovvjament tapit malaj. Issa, kifet tajt, kifet il-saqsina tajb ħafna s-sinjura, le, ma jistax jemilon kullħat mill-ewel, ġifiri, dik hija persuna flessibli, b'saħħitha, ġifiri. Naturalment. Ma bdiċ il-biraħ. Ma bdiċ il-biraħ tider, u peress li anka m'għandix iż-żaq fin-nofs, tista' tiċċaqlaq aktar Karl minn forsi min ikollu daqsxejn iż-żaq. Però dal-moviment pereżempju, ndow tant huwa sempliċi li nażar dan jista' jagħmlu kważi kulħadd, dimenti li m'għandekx uġieħ kif qed ngħidu ġifieri dan ara mhuwiex xi moviment jibes ħafna ħan npoġġuha hekk, tkun qed tuża ħafna żaqek, ta' min ngħiduha Karl, di importanti immens. Illi billi qed tuża żaqek ma jfissirx illi b'dak l-exercise ħadd neħħi x-xaħam taż-żaqta. Li tkun qed tagħmel huwa li qed issaħħaħ il-muskoli ta' żaqek. U hemm baħar jaqsam bejn issaħħaħ il-muskoli ta' żaqek u tneħħi x-xaħam taż-żaq. Wadiri jekk kun hemm xi ħadd jgħidlek isma' xi għandha xejn paħpaħ u ħanibda nagħmel dak il-moviment daħħa jonqos. Hemm ħafna iktar exercises li bihom jonqos aktar. Jiġifieri jekk forsi anke u mhux il-pjan tal-ikel u il-pjan tal-ikel. Ħanajdlek għalfej ma neħoġ gost nsejjaħlu dieta, Karl. Tajjeb, sewa. Tant hija assoċjata man negattiv x'ħanaqta, x'ħaniċċaħħad, minn xi se noqgħod lura. Il-kelma dieta qisha kważi kważi bl-Ingliż. Ekku. L-ewwel li titrajja daj, DIE. Eżatt, u naħseb jiena li nagħmel ħafna dawn is-sessjonijiet u qatt ma ġitni frasi. Il-pjan tal-ikel. Pjan tal-ikel. Għax meta kelma. Ħafna drabi kastik, ħafna nies ġili tkun titkellem u tajt isma' attent. X'nagħmel id-dieta jew? Eżatt. Mhux pereżempju jew vera għandi bżonn nagħmel naqra dieta. Meta xi ħaġa qisha tkun ilha taqla n-negattività, dak li jkun qatt biżid ħajjar jagħmilha. Pereżempju jien naf Malta nsemmu ħafna l-famużi ħofor. Issemmi l-ħofor jiġu f'moħħok. Għaddej pereżempju fl-antik minn fuq il-toroq baldin tkisser karot. M'għandniex ħofor ħallna minn. Ġifieri, niftakar żmien li nsemmi l-ħofor u kien isu t-topic tal-ġurnata biex m'għadux insemmu affarijiet illum biex ma qawx kontroversi. U allura isu din l-istess inxebbaħa li tkun xi ħaġa negattiva li għasax minna nifisha ħofra. Mixej, da forsi jista' jkun ħaffer xi kienu nżib iż-żejt jien. Jalla. Imma tant dak iż-żmien il-ħofra ħadd. Fimtek. Għax id-dieta propja, Karl, hija għal raġunijiet pożittivi. Imma tant hija assoċjata man negattiv illi kemm hu aħjar anke l-istess ħaġa bdew insejħu ħaġa differenti biex lil moħħna ngħinuh. Ma kienx għawar finta. U jiena lek li xorta l-kemm ngħidu m'hawnx għarfin. 100% plus illi sfortunatament hawn min jitla' fuq il-karru u jagħmel ħafna ħsara mill-liġi billi jgħidlek għamel din id-dieta illi fija pereżempju tieħol tuffiħa kuljum dik dieta. U mhux dieta. Dina għax anke l-Amadejos ġadni ilu darba oħra u jiena nirrispondi l-istess il-ħafna nies oħrajn. Għamlu x'tip ta' dieta nista' x'tip ta' ikel issa, pjan ta' ikel x'nistgħu nieklu. Mela ħna minn hawnhekk nistgħu nagħmlu xi pjan għal xi ħadd. Illum anke l-professjonisti tagħna qegħdin jgħidu n-nies m'għandna bżonn insiru nafu l-pazjent il-persuna b'mod holistiku. Mhux biex għandu bħala kundizzjoni imma jekkux miżewweġ, kemm għandu tfal, x'inhu x-xogħol tiegħu, fejn joqgħod, hekk għandu xlift, jekk għandu xtaraġ, jekk joħroġ, tgħidu li x'għandu x'jaqsam, kollox jaqsam. Ħanuża kelma buzzword ta' bħalissa Karl, il-kelma sostenibbli. Li rridu nagħmlu tkun xi ħaġa li qed tħalli l-frott u li kapaċi tibqa' tagħmilha tul ta' żmien. Jekk tkun sostenibbli. Sostenibbli. Allura jekk inti ma mhux jekk inti tagħmilha ġimgħatej u tant taqbiżlek waqthom daw illi mbagħad tolli kollox jew tagħmel l-estrem ieħor, tibda xejn mill-ewwel. Ħadd musidek tgħid tisma' ħanagħmel daw il-ġimgħatej ħanoqgħod attent biex nikkontrolla aktar il-kolesterol. Diabete. Maħniex ngħidu li huwa ħażin xejn affattu. Imma jekk inti tajt tara minn għada ħan ikkontrolla l-ikel u ħammur minn estrem għal ieħor. Li normalment 90% ta' dawk li jibdew jagħmlu xi tip ta' kontroll fuq l-ikel jagħmluha b'dan it-tip. Għadiri jinnaqsu l-ikel b'mod drastiku. Darba smajtek tajt u bqajna nirrepetu għal ħafna drabi, jekk dak li ħat għamel u sa tagħmlu għal ħajtek kollha jew le. U inti din il-mistoqsija tistaqsija lilek innifsek. Isma' jien kapaċi nagħmel ħajti kollha ma nuħux biċċa ċokkolata. Jekk tajt le mela allura ħin tagħmilx.
Prima sens, mela allura aħjar tajt isma' jiena kapaċi nagħmel ħajti kollha flok nieħu ċokkolata sħiħa kuljum, nieħu blokka waħda kuljum, Jew ċokolata sħiħa darba fil-ġimgħa. jew darba fil-ġimgħa. Għaliex, għax kwalunkwe ħaġa li ssir fi żmien qasir, jekk inti taqbiżlek ħadd irvilla normalment, ħadd mur l-estrem ieħor, tolli kollox u kwalunkwe ħaġa li kont qed tassoċja ma' dik id-dieta, ħadd tagħmel letteralment l-oppost tagħha. Għax irridu nagħmlu. Bħal kull vizzju ieħor. Għal kull vizzju ieħor. Li rridu nagħmlu li nikkreaw żbilanċ, m'hawnx min jgħidlek krea bilanċ fil-ħajja, il-bilanċ nkunu onesti jiena u inti, jiena nħobb naħdem ħafna, jiena naf li inti tħobb taħdem ħafna, u Alla ħares li għax kieku la jiena u laqqas inti m'għandna xejn, ħanitkellmu straight away. M'għandniex bilanċ illi nagħmel 8 sigħat mal-partner mal-mara. Bilanċ tajt kollox bleżat. 8 sigħat riqet, 8 sigħat mal-mara u 8 sigħat naħdem. Tissemmi l-kelma sostenibli, il-kelma zbilanċ, daw kollu ma kliem politiċi tagħna. Zbilanċ għal xiex? Zbilanċ. Fortunatament, fej jidħol l-exercise, kull manna bżonn huwa zbilanċ totali illi kif qed ngħidlu għandek nofsija qed tagħmel exercise. Is-47 l-oħra jekk bil-kemm tiċċaqlaq, avolli aħjar jekk tiċċaqlaq xi ftit, xorta diġà għal dik in-nofsija dakinhar għamilt inti biżejjed. U bagħad hemm żbilanċ mod ieħor. Illi inti trid tara illi fil-maġġoranza tal-ġimgħa qed tiekol illi għandek tiekol biex iġib ġismek jidher aħjar, biex tħossok aħjar, biex it-tabib jibda jgħidlek proset u r-riżultati għaddem kif qed joħorġu aħjar, proset nistgħu forsi naqsu xi mediċini. U mbagħad min-naħa l-oħra illi jkun hemm dak il-lok illi pereżempju tajt darbtej fil-ġimgħa jien naf issib fil-għaxija u l-ħadd wara nofsinhar darba ħadd xi pizza żgħira flok selid. U darba oħra ħadd ġiex ta' tsimbejt mal-ikel. Mhux ħataqa' d-dinja għax fil-maġġoranza għamilt li kellek tagħmel. Mela it-tnejn li huma żbilanċjati. Mela flok ħlaq bilanċ kollox bleżat u allura u l-bilanċ diffiċli biex issibu kif qed tajt inti, qed toħloq żbilanċ imma il-maġġoranza tal-iżbilanċ qed ikun favur it-tajjeb fil-miżin tiegħek. Prosit. Fejn jidħol l-ikel, għax li kienet ngħidu li fil-maġġoranza drabi ħaniklu dak huwa l-aħjar għal saħħtek għaddejra għal kollox. Però hemm lok xorta mhux hekk, ġifieri mhux 0 u 100, qiegħed forsi 80-20. 80% tagħmlu tajjeb u 20% tal-bqija. Inti dvarja naqra dak li tiekol, tieħu iktar ikel forsi tradizzjonalment illi kont tieħu qabel, ma ddeċidejt li tinbidel. L-exercise bil-kontra. Illi inti kważi bħala minimu, kif qed ngħidu, jekk tagħmel 3 nofsijat fil-ġimgħa biss, diġà għamilt pasta ġgant il-qudiem. Il-bqija tista' tistrieħ, mhux torqod kif qed ngħidu. Iktar ma tiċċaqlaq xorta aħjar, imma dawk it-3 nofsijat fil-ġimgħa sori diġà huwa pasta ġgant il-qudiem. U diġà mhux taqtanna qalbna tgħid nisma' titagħmel sija kuljum. Fil-għodu fil-għaxija. Imma ġili nisimgħu dal-affarijiet fuq it-televiżjoni, anke lokalment. Tagħmel sija jew satej kuljum. Ir-riġidità Karl li bil-fors iġija lin-nies jagħmlu l-kontra. Jiena darba niftakar hawnhekk ċempillek persuna kien qallek tafx miskom tajdu illi dak il-post li ħaj jiftaħ hemm kollu ikel aħjar jiġi benjat bl-oppressjoni tagħmel il-kontra. Meta inti bniedem tgħidlu mhux se nħallik tagħmel hekk iktar ħaj jirribella. Mela inti għandek tara li jkun hemm regolamenti tara li jkun hemm anke linji gwida. Però dak li jkun tħallih fil-libertà, illi diment illi mhux qed jakkes lil ħadd ieħor, diment illi hu mhux qed jagħmel ħsara lil ħadd ieħor, diment dak li qed jagħmel huwa għalih, diment li huwa kontrollat u bil-linji gwida, eċetera, ħallih jagħmlu. Għax iktar ma tipprova tgħidlu le mhux se nħallik aktar ħajjirribella. Fejn jidħol l-ikel l-istess u l-exercise. Xi ġifieri ngħid għalija jien ngħid dak li jkun tittimxi sija bil-fors inkella nsa kollox. Kemm huwa minnu li tista' timxi sija kuljum, seħ timxi sija kuljum tajjeb. Is-Sinjura Carmen qed tgħidilna ħaj Karl għandi l-kolesterol għoli, għandi daqsxejn sajs qawwi badil kbir, x'nista' nagħmel please ħajt il-Matteos, okej. Żgur mhux forsi l-ewwel tittuħu parir mediku. Mhux hekk is-Sinjura fuq il-kolesterol. Però naħseb hija waħda minn dawk il-kundizzjonijiet illi
tista' tikkontrollah ukoll. U li l-exercise u l-pjan tal-ikel kollu kruċjali, effett dirett fuq. Diabete, per eżempju, interessanti ħafna Karl għadni kemm anka tal-limt fuq dan l-aħħar, illi ġiri nisimaw bit-type 1 diabetes u bit-type 2 diabetes. U għal-min forsi ma jafx, il-type 2 diabetes hija assoċjata immens ma dak li niklu u ma niklux x'niċċaqal u ma niċċaqalux. Ta' ħajja tagħna. Il-wan huwa dak li jum. Qed jissemma li hemm possibilità kbira illi jiġi kreat dak li jgħidulu type 3 diabetes, ma nafx smajtx inti nimmaġina kelli iva b'dak li jgħidulu l-Alzheimer's disease. Illi dan ħajibda jitqies aktarx bħala type 3 diabetes, ġifieri hemm isu ċertu riċerka li qed turi illi anke l-Alzheimer's probabbilment huwa affettwat ħafna minn pereżempju livelli ola ta' zokkor li niklu fl-ikel, eċetera. Ġifieri dak li jgħidulhom metabolic disorder skal illi huwa ħsara fil-metabolizmu tagħna, normalment ikun ġibnieh bidejna. Allura. Jiena naħseb li finalment wieħed irid isib kompromess. Ma xixtieq minn ħajtu kollox. Għaliex dak li jkun irid jieħu deċiżjoni hu stess. Daf kollox. Jekk inti trid titgħallem il-karozza, tajtina rrid nitgħallem il-karozza. Dawk in-nies li jgħidu ismajna ma rridx insuq, issa mhux iġġiblhom l-aqwa għallim jew għalliema jew l-aqwa karozza x'ma jidrix isuq. Taf x'nemmen Karl jiena illi trid tipprova ssejpa hawnhekk fejn ħanuża l-kelma bilanċ. Bej dak li tixtieq u dak li għandek bżonn. Naħseb il-kol kemm aħna diment illi dak li kell ma jwerġalniex l-istonku, jew iqabbadna forsi xi diarrea, jew li skużi nirreġettawh, illi nażlu eżempju xi donut kollha krema minflok forsi xi chicken salad. Kieku ma jagħmilx ħsara. Dak li tixtieq u dak li għandek bżonn. Għal kemm interessanti din. Semmejt il-karozza jiena. Issa jekk inti għandek bżonn illi għax m'għandu ħadd min iwaslek u trid ta' kuljum tmur mill-belt sal-mellieħa, allura mhux li tixtieq jgħod illi inti m'għandekx ħadd titgħallem il-karozza, imma għandek bżonn. U l-istess ħaġa naħseb dan li qed tgħid inti. Ja fil-mija ġifieri dan nafu li għall-kulazzjoni hemm konsegwenza. Mela, l-azzjoni li jiena nikol id-donuts. Il-konsegwenzi jistgħu jkunu pożittivi. Eżakku. Il-konsegwenza li jiena nieħu ħafna donuts ta' spiss ħajkun diabete, ħxuna żejda, tuħta nifs, ejja, inħossni xjaħ mill-jien, nies jinkwitaw, eżempju ħażin li tfal. L-azzjoni li dik id-donut inżomma l-ġranet speċjali hija li ħadd gost biha għax naf illi jiena mill-għada jew mill-ikla li jmiss komplet normali. Dik hija l-azzjoni pożittiva. Allura dik id-donut stajt nieħu gost biha jien għax dika ma waqqatlix kollox biex ma nżawx il-kelma Maltija Imma propja. fir-realtà għax ħanerġa' lura xi ħaġa li inti qed tittalħin ilu. Vera għandna l-libertà li wieħed għandu jirriklama u jagħmel ħafna affarijiet. Għalkemm pereżempju prodotti illi medikalment u xjentifikament jagħmlu l-ħażin bħalma huwa l-alkoħol ma jistax jiġi rriklamat wara ċertu ħin. Bħal ngħidu aħna tipjib illum huwa bendjat li jiġi reklamat f'attivitajiet sportivi fuq it-televiżjoni jew f'postijiet oħra, eċetera, eċetera. Mhux l-istess ħaġa anki wkoll għal ikel illi huwa mhux san xi ġifieri, mhux għax mhux tajjeb fit-toma tiegħu ta' imma li hemm repercussions anki l-mod ta' kif inhu magħmul. Ejjew ngħiduha kif inni il-preservattiv tiegħu ġieli tmur tikol ċertu ikel u vera jkun tajjeb. Anke l-mod ta' kif it-taħlit li jkun hemm fih li jġellek biex tieħu oħra jew ieħor jew pakkett ieħor. M'għandux ikun hawn forsi kontroll jekk verament irridu illi konna soċjetà għadha pitada aktar sana millum. Prosit. Naħseb suġġett jaħraq ħafna, naħseb illi ddum tiddiskuti ħissijat u xorta ma tilħaq l-ebda kompromess. Li nista' nżid miegħek huwa li hawn ċertu pajjiżi u ninżalhom il-kappell illi kategorikament minkejja illi ma qalux isma' daqshekk riklami pereżempju ta' ikel illi jagħmel il-ħsara, qalu ma tistax tirriklama bit-tfal. Ma tistax iġġib it-tfal jiklu ċikkulata
biex tħajjar tfal oħra biex jiklu ċikkulata. Għax it-tfal bħal annimali, it-tfal li ħattijom ħajibilawħ. U aħna mhux ukoll. U aħna wkoll, aħseb wara huma nażżardanejt jiena illi huma fl-ewwel snin tagħhom għadhom literalment sponza li ħajaraw ħajamlu bħalu mela xi skandlu nażżardan ngħidlu illi inti ġib tfal oħrajn jiklu ċikkulata, jiklu zokkor, jieħdu soft drinks meta nafu b'ċertezza. Għax issa m'hemmx iktar diskussjoni li t-sokkor jagħmel ruxma ta' ħsara li tfal mhux biss moħħhom il-behavior, mhux biss anka forsi anka ċertu funzjonijiet tal-ġisem, imma anka fejn jidħol literalment kwalunkwe ħaġa li hija fiżika. Ġifieri jiena ninżalhom il-kappell dawk il-pajjiżi. Inutli noqogħdu waslu messaġġ anki aħna u l-awtoritajiet li noħolqu l-bilanċ ejja nafu kemm hu ħażin it-sokkor, kemm hu ħażin hekk, kemm hu ħażin ix-xaħmijiet, kemm hu ħażinna il-preserves li kell proċessat, l-aħjar dieta hija dieta mediterranja. Meta mbagħad qed jiġi riklamati ċertu prodotti mhux biss fuq il-televiżjoni ta' imma anki wkoll fuq il-mezzi soċjali li ħajruk. Għax the easiest way u li waqaf xrajt takeaway ħamer ġenajt it-toma hija tajba u ħafna minnhom li huma ġenwini laru illi issir ċirku vizzjuż illi ta' kuljum jien ma noqgħodx bla dak it-tali prodott wara irrid nieħdu wkoll. Il-materjal jekk jinsejjer id-dar u l-estew l-ikel imma jiena sakemm wasalt id-dar irid ikollok il-borza fil-karozza u qed nikolha. Daw affarijiet illi imma l-ironija imbagħad rikla wara jew inkella xi daw li jitilaw u xajdu l-lum post jitilaw persuni li jkunu rqa, li jkunu politi u daw x'għandek tagħmel. Hemm kontradizzjoni. U jiena nħobb nistaqsijek. Jekk jiena fuq dawn l-affarijiet m'għandix kontroll, x'nista' jiena jkolli kontroll jiena personali? U l-parir tiegħi fejn jidħol speċjalment li kelli kun dan. Illi iva, it's okay li jiena naqbad ikla jew tnejn fil-ġimgħa u fija flok ma nikolli kell tas-soltu nikol dak illi tant forsi nimmissja, jew forsi tant li dak kien iferraħni qabel. Però l-qofol ħajkun dan. Li jiena npoġġi kull m'għandu bżonn dal-eżerċizzju Karl 5 minuti. U jistgħu jkunu 5 minuti letteralment diħa tinstema cheesy jgħidula bl-Ingliż, imma hija verità. 5 minuti li jistgħu jibdlulek ħajtek. Illi f'dal 5 minuti kull ma ħadejt inti tajt isma' jekk jien nibqa' bil-ħajja li għandi llum. Fi żmien sena, sentej, 5 snin, 10. X'naħseb li ħajjiġri jekk nibqa' dej kif jien? U min forsi m'għandux stil ta' ħajja daqshekk tajb ħajjed ħajżitlu ġieħ ta' dari. Ħatikber zaqqi. Ħajkolli narmi ir-ruxma ta' ħwejjeġ ġodda bil-tags li għad għandi għax ma ħajbqa' jiġini xejn. Ħajkolli problemi ta' diabeti, ta' kolesterol, ta' mar tal-qalb, barra minn fuq anke minn xi xaddi ta' ħabiba tiegħi xi kanser li nkun ġibtu fuq saqajja stess. Ħabda nitla' tara x'naqta' nifsi. Nibda forsi ma ħossniex komdu mal-partner tiegħi. Ħanibda naħseb li l-partner mhux jarani tajba kif kien jarani qabel. Ikteb li affettwa lilek personali. Dawk l-affarijiet illi taħseb illi jekk inti mhux ħatibdel l-istil ta' ħajja li ħatiltaqa' magħhom. Minna ħal-oħra. X'ħatkun il-konsegwenza pożittiva jekk ħaninbidel? Nilbes sajżi żgħar, ikolli aktar nifs, norqod aħjar il-qum aħjar, inħossni tajba miegħi innifsi, inkun happy, ikolli iktar enerġija, ikolli abtit intajjar in-nar, ikolli abtit ngħin lil ħaddieħor, inħossni iżgħar milli jien, inkun preżentabbli quddiem in-nies. Imbagħad, bħad dominoes. Meta tolqot waħda jibda kollox jiġi wara xulxin. Meta ddeċidejt li tibda tinbidel u vera tibda tara r-riżultati għax tkun qed tinbidel, ħaġa ġib l-oħra. Battajt jien pakkett minn dawk li jinfetaħ, ħajwaqqani. Jien dak kapaċi nistenna biex noħodha nhar is-sibt filgħaxija. Laru, illi flok nieħdu deċiżjonijiet qabel il-konsegwenzi nuħduhom wara kultant. Warajk ħajkolli miegħi l-ispiżjara Marisa Dalli li ħadkun ma nadal waqt. U ovvjament hija persuna illi tagħmilha ma' persuni li jmorru biex jinqdew għand l-ispiżjar normalment immorru biex nixtru l-mediċini. Għax inkunu ma nifilħux fost il-lillu ma' spiżjara li anki wkoll ibijaw prodotti ta' sbuħija, eċetera, eċetera. Imma normalment ibijaw prodotti ta' mediċini. Illi min jaf kemm taffaċċa qudiema persuni jgħidulha bdejt nieħu dawn il-mediċina ta' u naqqas mill-ikel bdejt nagħmel eżerċizzju għax qal it-tabib jew nagħmel hekk jew inkella
m'għandix wisq aktar x'nagħmel ħlief illi nistenna il-ħajja tintemm qabel iż-żmien. U jiena dak u l-appell tiegħi nixtieq nispiċċa ma' Mattius fuq dan. Tħallix dis-sitwazzjoni tasal fuqek biex inti tagħmel l-ewwel pass, ħalli jkollok ħajja aktar aħjar. U aħjar mhux biss għax forsi Matteus għamel enfasi ċoj daħħala fil-lista tal-żbuħija, tas-sajs li xtaqt għal saħħtek. Dak li ħatamlu għal saħħtek għax tħossok aħjar, mbagħad wara li tħossok aħjar, l-affarijiet jistgħu jinbidlu ħafna għal ħafna affarijiet. Għax jekk tħossok aħjar, tista' tagħmel ħafna affarijiet ta' ġita lik nifsek u ta' madwarek. Issir aktar soċjali, toħroġ iżjed, tkomdu li tixtri ċertu ħwejjeġ, eċetera, eċetera, mhux għalfejn noqgħod. Mat l-aħħar kumment minn naħa tiegħek. Jekk jogħġbok u ħanalaq bdi għax naħseb vera importanti u ħanżid naqra ma li qed tajt inti. Nemmen li hemm 3 livelli, Karl. Xewqa, jew bżonn, jew bil-fors. Tħalli qatt ixini situazzjoni kemm jista' jkun li inti qatt xi darba tiġi bil-fors. M'għandix għażla, ħajja jew mewt. Però tħallix li oġġett ikun xewqa, għax biex xewqa ma nagħmel xejn. Jiena ħobb inġib dal-eżempju ġieli semmejtulek. Għandi xewqa għax darba mur Pariġi. Għax it-tfajla jela ġenninni, jamur. Xewqa għada. Imma għax jiena nemmen fl-importanza li tkompli titgħallem u kull 4 xhur immur pajjiż ieħor fejn hemmhekk immur nitgħallem ikelli huwa l-bogħod ħafna, immur. Għax li huwa bżonn li nitgħallem. Mela fuq livell personali għax hija xewqa, Franza, mhux daqshekk il-bogħod minn hawn, għad ma mortx, għax fuq livell ta' xewqa għadu. Imma huwa bżonn li mmur kontinent ieħor, dak immur. Inti meta verament trid tinbidel, trid tara li dak li ħad tagħmel huwa bżonn. U kif ħajkun bżonn? Billi tirrealizza li daw il-negattività li semmejna, illi ħajġu ma' wiċċi jekk mhux ħanagħmel xi ħaġa. U dak il-pożittiv kollu li tixtieq li tasal għalih, ħajasal jekk inti tieħu l-affarijiet bis-serjetà. Għax huwa bżonn li ma nibqax ngħixek ma mmurx lem, huwa bżonn illi ngħix b'dak il-mod. Matteus Grasso, Grazzi ħafna lilek li kont magħna u li il-ħin illi tiġi daqsxejn ħin magħna u mat-telespettaturi. Sinjuri, ftit riklami lura dal-waqt flimkien mal-ispiżjar tagħna Mariza Dalli wara ħadd inqgħad magħna Dr. Salvina Zrinzo sal-ħin tal-4 nofs. Aw magħna.